Innuqqas ta' jet fuel huwa tħassib reali f'kummenti mal-Journal Times of Malta ċ-ċermen tal-linja tal-ajru nazzjonali KM Malta David Kurmi spjega illi innuqqas fil-provvista ta' jet fuel ċertament li se jħalli l-impatti għaw anke jekk f'Malta jaf niskansaw din l-isfida. Huwa spjega illi dan it-tħassib serju għax-xahar tas-sajf mhux se jkun qed jaffettwa l-linja tal-ajru f'Malta madankollu l-istess ajruplani jafu jħabtu problemi serji meta jkunu se jimlow il-fuel minn destinazzjoni oħrajn. Kurmi insista li la darba jkun hemm nuqqas f'ajruporti oħrajn fl-Ewropa ċertament illi KM Airlines mhux se jkunu jistgħu joperaw normali. Dan kollu wara li d-direttur tal-Aġenzija Internazzjonali għall-Enerġija Fatih Birol spjega illi l-Ewropa fadlilha madwar 6 ġimgħat ta' jet fuel u la darba s-sitwazzjoni ma tistabilizzax ruħha kompletament jaf tirriżulta f'kanċellazzjonijiet ta' titjiriet. Filwaqt li ġie rrapportati li l-linja tal-ajru Ungeriża Wizz Air diġà bdiet esperjenza ċertu sfidi f'ajruporti fost oħrajn fl-Italja, il-kap eżekuttiv tal-linja tal-ajru Ryanair David O'Brien esprima li mhux inkwetat daqstant għaliex il-linji tal-ajru fil-maġġor parti tagħhom għandhom fuel maħżun li jmur lilin minn 6 ġimgħat, għalkemm xorta waħda konċeda illi hemm ftit riskju. Intant il-linja tal-ajru Olandiża KLM spjegat illi fil-ġimgħat li ġejjin se jkunu qed inaqsu 160 titjira minħabba żieda qawwija fil-prezz tal-jet fuel. Dan kollu wara attenzjoni fir-reġjun tal-Golf fost oħrajn fil-perjodu meta l-Iran qed tagħlaq l-Istrett ta' Hormuz fejn 20% taż-żejt dinji jgħaddi minnu.